Illejla fil-Parlament Simon Busuttil jagħti l-viżjoni alternattiva għal dik tal-Gvern, inkella aħjar viżjoni ekonomika f'kuntrast kbir ma' Gvern bla ebda viżjoni. Għax Gvern illi weret tant industriji ġodda, infrastruttura ġdida u proġetti bil-flus tal-Ewropa ma ġab lanqas industrija waħda ġdida ħlif dik tal-kontijiet segreti fil-Panama u dik tal-Positions of Trust jaħtfu l-miljuni. Simon Busuttil illejla jagħti wkoll il-veduti ta' minnu ġenwin fuq dak li qed jinkwita lin-nies u fuq il-fatti li Joseph Muscat ma jistax jibqa' jaħrab minnhom. 3 snin u nofs ta' għafsa fuq il-pagi u fuq il-pensjonijiet li mhumiex qed ilaħqu mal-għolli tal-ħajja kkawżat mill-Gvern stess. Paroli ripetuta għal 3 snin sħaħ fuq it-traffiku li skont Jason Micallef issa laħħaq proporzjon ta' kriżi u pjaga nazzjonali. Tmermir ambjentali li qed ikollu effett fuq il-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd. U l-korruzzjoni li llum hija l-marka kbira mhux ta' ministeri kulħadd jaħtaf biss imma l-marka ta' Kastilja stess, mifnija bil-korruzzjoni illi tmiss direttament lil Joseph Muscat. Illejla nisimgħu kif jista' jkollna pajjiż fejn tassew jirnexxi kulħadd.